Huawei din is-sena iddeċidew joħorġu żewġ flagship smartphones, il-P20 u l-P20 Pro. L-ewwel ħaġa ma tħares lejhom dan il-P20 mill-ewwel tinduna d-design kemm hu sabiħ u tara dan il-kulur li vera ġobni bluwi kanġi fil-vjola. L-unika ħaġa forsi nista' ngħid naħseb ma kellhom bżonn jiktu daqshekk kliem ħdej il-logo il-kelma Huawei kienet tkun biżgħat għax għandu design vera sabiħ. Pala dera sabiħ imma bħal ħafna smartphones huwa fingerprint magnet. Imma li għandu tajt jiġi b'cover fil-kaxxa ġvridek ħajjifrankalek ħafna fingerprints. Pala ħxuna huwa ftit eħxem id-devices li qed insibu fis-suq, imma raġuni valida ħafna. Ħafna nies bdew jgħidu fuq l-internet isma' hemm bżonn ikun daqshekk irqiq smartphone iktar importanti il-batterija u Huawei semgħu minn nies. Infatti il-P20 għandu 3700 mAh battery u il-P20 Pro għandu 4000 mAh battery. Dawn huwa żgur biżejjed biex idumlek ġurnata. Kważi kważi infatti jiena sa heavy user, jiena heavy user tal-smartphone u sa flaxija kelli 30%. Ukoll neħħu il-headphone jack minn flok għandek adapter li jmur minn headphone jack għal USB Type-C u xi ħaġa li vera oġbitni reġgħu ġabu lura l-IR Blaster, jiġifieri inti jekk għandek televisions billi jaħdmu bl-infrared tista' tikkontrollhom bis-smartphone m'hemm bżonn ikunu smart TVs. Xi ħaġa li l-aħħar li darba li rajta kienet fis-Samsung S5. Pala memorja hija 128 gig internal li ma mhijiex upgradable, jiġifieri llum tista' tuża ħafna l-cloud biex ikollok iktar spazju. Il-fingerprint ma tefgħuhiex wara bħal ħafna kumpaniji ħallowa quddiem. Meta jiġi għal screen għandu screen ftit ikbar minn 6 pulzieri imma imħabba daqs tiegħu ir-ratio il-resoluzzjoni hija stramba hija 18.7x9, ġifieri ċertu apps mhux ħajjieħdu l-screen kollu. Għandu notch bħalli għandhom Apple imma jekk trid tista' tidħol fis-settings u tista' tneħħi notch ħalli inti ma jkollokx dik notch fuq. Ovvjament dik notch hija tgħem imħabba sensors u l-kamera ta' quddiem, s'issa t-teknoloġija biex jagħmluha wara l-screen ma teżistix u naħseb li fadalna sentej sakemm narawha. L-screen juża teknoloġija ta' OLED li ġurnata xemx bħal di tara tajba imma jekk kellin nikkompara ma' Samsung ta' Samsung huma ħjar fix-xemx. Bħala antenna specifications tajbin ukoll, il-P20 għandu 4 GB u il-P20 Pro għandu 6 GB. U bħala processor mhux xejn ta' barra mingħu għax hemm processors iktar b'saħħithom fis-suq imma l-istess jiena ħassejt imma jillagjax. L-Android għandhom verżjoni ftit modifikata tagħhom li jisima EMUI, hemm ħafna features żejda li ma tantx tużhom bħal hand gestures imma overall performance huwa tajjeb. Meta niġu għall-kamera din hija l-iktar ħaġa għaliex jiena xtaqt nagħmel feature, infatti bħalissa qed tarawni minn fuq il-kamera tiegħu. Il-P20 Pro għandu 40 megapixel sensor DXO rating ta' 109. Din hija inkredibbli, infatti bħalissa qed tarawni minn fuqha. Din hija l-iktar feature li xtaqt nittestja. Il-main kamera tiġbed sa 40 megapixel 1.8 aperture u optical image stabilization. It-tieni kamera hija ta' 20 megapixel monochrome sensor 1.6 aperture kif ukoll OIS. U meta niġu għat-tielet kamera hija ta' 8 megapixel 3x zoom bi aperture ta' f2.4. Ħafna numri u dettalji, ma però jridu nibdew minn daw id-dettalji biex nifhmu eżatt it-teknoloġija ta' dawn il-kameras. Interessanti wkoll li s-sensor tal-main camera huwa akbar mid-doppju tas-Samsung S9 Pixel 2 kif ukoll l-iPhone 10. Dan ifisser li s-sensor joffri tratti aħjar f'daw l-baxx, pixels akbar u esperjenza ġenerali itjeb. Id-dettalli fi ritratti huma inkredibbli. Meta tarahom dat tip ta' riżultat normalment tarah biss SLR. Grazzi għal sensor kbir kif ukoll għal 40 megapixel dawn ir-riżultati li ġġib. Ukoll għandu l-AI li waħdu jissettja ritratt skont xed jara, fek huwa xemx, fek huwa bahar. Dan huwa tajb imma mbagħad meta tiġi biex editja fil-Photoshop tbagħti ftit ġifieri ġieli aħjar għan-nies li jeditjaw li neħħuh dan il-feature. Ir-ritratti by default joħodhom 10 megapixel biex teqleb għal 40 trid tidħol fis-settings inti u tażilla. Din hija hemm għax meta tkun qed tieħu ritratti b'40 megapixel hemm ftit ta' lag, idum ftit biex issejvjhom minħabba daqs ta' ritratt.
l-optical image stabilization jaħdem perfett fuq HD meta jiġi fuq 4K jibgħa tiftit imħabba d-daqs tal-file li kun qed jissejvja. Jiena naħseb li infatti dan huwa wieħed mill-aqwa smartphones li jeżisti bħalissa fis-suq, speċjalment imħabba l-teknoloġija tal-kamera u l-P20 Pro, dak huwa l-iktar modelli jiena impressjonani. Ovvjament irridu naraw xi joħorġu fis-suq. Intkom x'taħsbu?